Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Se nkunu għadin nipparteċipaw bisħieħ fil-konsultazzjoni pubblika. Kien b'dan il-mod li l-Kamra tal-Inġiniera laqgħet b'sodisfazzjon il-proċess li beda l-Gvern biex il-kuntratturi fil-qasam tal-kostruzzjoni ikunu liċenzjati. Malcolm Zammejt li huwa l-President ta' din il-Kamra innota kif il-Gvern qed jirrispondi għal dak li diversi assoċjazzjonijiet jaqblu li hemm bżonn li jsir f'dan is-settur importanti għall-ekonomija ta' pajjiżna. Bħala Kamra tal-Inġiniera nilqgħu dan l-iżvilupp b'sodisfazzjon kbir. Fil-passat anke kellna diversi istanzi fejn kellna l-opportunità nesprimu ruħna illi din hija xi ħaġa bżonn juża, illi jkun hemm iktar regolamentar fil-qasam tal-settur tal-kostruzzjoni u tal-bini. L-istess sentiment kien espress mill-President tal-Assoċjazzjoni Maltija l-Lukandira u r-Ristoranti Tony Zara li nnota kif dan il-liċenzjar imur jitfit mal-iżvilupp f'pajjiżna f'dan il-qasam. Aħna għadna gost naraw li l-liċenzja tal-kontratturi se ssir u se ssir minn qasir għax din hija bżonn juża fis-sitwazzjoni li għandna bħalissa fil-pajjiż fejn għandna żvilupp kbir maġġel u għandna ħafna għodda ġodda illi għandhom bżonn nies illi huma liċenzjati biex joperawhom. Il-fatt li l-Gvern embarka fuq konsultazzjoni pubblika qed tintilqa' tajjeb ferm minn bosta kif ma dan l-istazzjon saħħu li se jkunu għadin jipparteċipaw bisħieħ fost dawn hemm il-Kamra tal-Inġiniera. Se nkunu anke qegħdin nipparteċipaw iktar fil-konsultazzjoni fejn nistgħu naqsmu anki kemm it-tarif tekniku tagħna bħala inġiniera u anki ta' membri tagħna li jaħdmu fl-aħħar mill-aħħar f'dan is-settur. Intant il-President tal-MHRA notaw ukoll l-importanza tal-edukazzjoni iżda mhux biss kif tkellem ukoll dwar l-importanza tal-infurzar sabiex bekk il-liċenzjar ikun wieħed irrispettat minn dawk kollha li jaħdmu f'dan is-settur. Però sintendi għandek kif jgħidu l-Ingliżi għandek il-carrot u għandek l-stick. Mela il-karotta hija nagħmluhom u l-stick hija ninfurzaw il-liġi fejn min ma jridx joqgħod mal-liġi allura trid tagħmilhom il-multi biex ikollok l-stick ukoll. Fil-fatt f'każijiet fejn il-kontratturi ma jkunx qiegħed jaħdem skont ir-regolamentazzjoni proposta jista' saħansitra jkollu liċenzja sospiża jew għar minn hekk revokata. Il-konsultazzjoni pubblika se tibqa' miftuħa sal-21 ta' April.